dwar jekk l-attendenza fl-iskejjel għandix tiġi obbligatorja fir-realtà fiċ-ċirkostanzi tal-lum. Fil-verità l-pożizzjoni li ħadna bħala gvern ma bdil nebda regolament li qed nagħmlu qed nuru l-flessibilità. Immorru lura l-bidu ta' Ottubru li għadda. Dubji kbar jekk l-iskejjel kienu se jiftħu. Diskussjoni min qed jgħid li kellhom jiftħu l-iskejjel min qal ma kellhomx jiftħu. Id-deċiżjoni tal-gvern ma kienx waħda mid-deċiżjonijiet faċli lanqas din, kienet illi ma stajniex nissagrifikaw ġenerazzjoni ta' żvilupp soċjali u akademiku. Konna nissugraw li nitilfu ġenerazzjoni. Kieku ma ftaħniex l-iskejjel tagħna, konna nissugraw ġenerazzjoni ta' tfal tagħna. Jien ħares li t-tifla tiegħi. L-iżvilupp akademiku u soċjali tagħha minn Marzu sa meta ġew biex jiftħu l-iskejjel waqa' lura. Minkejja li kellna l-online teaching li ħadem tajjeb, minkejja li bħala żewġ ġenituri għamilna minn kollox biex nedukawha, ir-realtà in-nuqqas ta' preżenza fiżika fil-klassi tefaħħa lura. U xrajt jien f'binti, m'għandix dubju li rawh il-maġġoranza tal-ġenituri fuq liedhom. Għaldaqstant kien hemm din id-deċiżjoni konxja, konna nafu li kienet deċiżjoni illi nistqarra lija bżajt minnha, imma meta qist kollox hemmint li kelli noħodha. U l-ftuħ kien ta' suċċess għax kellna Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici li nsellimlu minn awwal ħidma tiegħu li ħadem qatih. Il-Charmaine Gawci li ħadmet tajjeb ħafna. Chris Fern li tagħna palata b'saħħitha. Flimkien ħdimna biex nagħmlu minn dan l-esperiment suċċess. Imma wkoll fimna li hemm ġenituri li meta bdew jagħmlu dak l-eżerċizzju li għamilt jien bħala ġenitur issa, il-bilanċ kien hemm min kienet iħoss li huwa ta' sogru kbir wisq li jibgħat it-tfal tiegħu. L-iskola għaldaqstant iktar milli nimponu fuq il-ġenituri li bil-forsi jibgħatu tfal tagħhom l-iskola ħallejna din l-għażla f'idejn il-ġenituri. Għaldaqstant ma naqbilx li għadu wasal il-mument illi nimponu fuq il-ġenituri li jibgħatu l-tfal l-iskola, imma ir-rakkomandazzjoni tiegħi bħala ġenitur jien it-tifla tiegħi nibgħatha kuljum l-iskola u r-rakkomandazzjoni tiegħi bħala ġenitur hija li iva it-tfal nibgħatuhom l-iskola.